Il-Prim Ministru reġa' għal darb'oħra ħarab meta Net News prova jwaqfu biex jagħmillu mistoqsijiet dwar in-nuqqas ta' azzjoni min-naħa tiegħu fil-konfront ta' Keith Schembri u Conrad Mizzi. U dan wara l-fatti ċari li ħarġu dwar 17 Black. Fatti li morna nurruhomlu iżda hu ma kellux ħin għall-medja. Ma għandix ta' storja, jekk li tistaqsini Prim Ministru. Net News kien dejn il-bini tal-Parlament biex jistaqsi lid-deputati Laburisti kif l-azzjonijiet kliniċi u immedjati li ħa Joseph Muscat dwar Michael Falzon u Manuel Malija donhom ma japplikawx għaċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru u għal Conrad Mizzi. L-ewwel ma kellimna kien lis-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis. Qed nitkellem fuq 17 Black, fuq Keith Schembri, fuq Conrad Mizzi. Il-Prim Ministru lil Manuel Malija u lil Keith Schembri u lil Michael Falzon ma qatx jistenna inkjesti, qabad u neħħihom. X'inhi differenti, x'hemm differenti lid-darba? Prim Ministru qal li ħajistenna l-eżitu tal-inkjesta u mbagħad jiddeċiedi u hekk jagħmel għax bniedem. Ġifieri jidhirlek illi qed jimxi bl-istess mod ma' kulħadd. Prim Ministru bniedem li jżomm kelmtu. Membri oħra tal-Gvern li baqgħu ma wiġbux għall-mistoqsijiet tagħna kienu Jose Herrera, Helena Dalli u Rosjan Kutajjar li baqgħu iddoqqu d-diska nistennew l-inkjesta. Il-Ministru Owen Bonnici baqgħu wkoll jgħid li rridu nistennew l-investigazzjoni u tenna li janqas ma nitkellmu fuqha aħjar. Ir-responsabilità politika mhix se tiddetermina l-inkjesta. Jiena nerġa' ngħid kif qed diġà fil-Parlament. Importanti li l-politiċi at this stage inqas ma jgħidu aktar aħjar. L-inkjesta xorta mhux se tistabbilixxi min se jġorri responsabilità politika, Ministru. Edward Zammit Lewis min-naħa tiegħu ma kienx kapaċi jirrispondi għal mistoqsijiet tagħna u minflok għażel li jgħajjat isem Muscat b'vuċi għolja. Li rbaħna l-elezzjoni li hawn l-ekonomija sejra tajb u nafdaħ. U forsi għandek tibda Ministru, din m'għandix taqsam l-ekonomija mal-kriminalità. Id-deputati Laburisti qed jibqgħu jonqsu milli jwieġbu għal mistoqsijiet tal-medja, l-istess mistoqsijiet li qed jistaqsu ħafna Maltin u Għawċin. Kristina Majra, Net News.